Kontrarju għall-impressjoni li qed jipprova jagħti l-Gvern, il-pjani għall-iskola primarja ġdida fir-Raba' Għawdex mhumiex għal skola ġdida iżda għal estensjoni tal-bini eżistenti tal-iskola medja biex takkomodaw wkoll childcare, kindergarten u tfal tal-iskola primarja. Fis-qarija l-Union tal-Għalliema qalet li l-iskola medja diġà għandha spazju ta' rikreazzjoni limitat, tant li t-tfal ikollhom jużaw il-faċilitajiet tal-iskola sekondarja li tinsab bis-swit. Dawn l-estensjonijiet se jkomplu jnaqsu l-ispazju fuq barra li mhux se jkun biżżejjed għall-iskola medja, l-iskola primarja u l-kindergarten. L-MUT komplet li b'dan il-proġett mhux se jkun hemm distinzjoni bejn l-iskola medja u l-iskola primarja. L-MUT tistaqsi għaliex il-post fejn hemm il-blokka Ninu Cremona ma jintużax bħala sit għall-iskola primarja ġdida. Qalet li danu l-post naturali fejn issir l-iskola u d-Dipartiment tal-Mużewijiet f'Għawdex jista' juża sit alternattiv. Il-Union tal-Għalliema appellat lill-Gvern biex jikkunsidra mill-ġdid din il-proposta għal ġid kemm tal-istudenti kif ukoll tal-edukaturi.